kontinuità għalkemm bidejat innovattivi l-għaqda tal-istudenti SDM ippreżentat it-tim ta' kandidati li se jkunu qed jikkontestaw għal kariga fih dan il-Kunsill Studenti Universitarji il-KSU bit-tema Int Priorità. Fuq il-kampus, il-President tal-SDM Jake Sherry ħabbar il-lista tal-kandidati William Farrugia għal kariga ta' President, akkumpanjat minn Matthew Gauci, Thomas Mifsud, May Hefni, Selim Bartolo, Christian Aquilina, Giulia Cini, Eman Haber, Matthew Schwireb, Naomi Attard u Naomi Deguara. Manet News Jake Sherry spiega li b'dan it-tim ta' kandidati l-SDM trid tkompli taħdem fuq inizjattivi u kampanji li jolqtu direttament firxa dejjem aktar wiesa ta' studenti differenti. U fisser ukoll għaliex l-SDM għażel is-slogan Int Priorità. Int Priorità għaliex dak kollu li se nkunu qed nagħmlu, kull ħaġa li se jkunu qed jaħdmu l-kandidati u t-tim tal-KSU se jkun għall-istudent għalik. Lesti biex inkomplu naħdmu fuq inizjattivi u kampanji li jolqtu firxa ta' studenti differenti. Minnaħat tiegħu William Farrugia qal li t-tim li qed jippreżenta l-SDM u jieħed ta' kontinwità għalkemm kampanja ġdida. Spjega li l-kandidati ġejjin minn fakultajiet differenti, b'ħamsa minnhom diġà kienu jiffurmaw parti mill-KSU elett is-sena li għaddiet. It-tim tal-SDM huwa tim kapaċitajiet diversi ġej minn kull qasam u kull kontinent tal-Università biex nirrappreżentaw kull persuna. Din is-sena l-SDM qed tiċċelebra l-45 sena mit-twaqqif tagħha b'ħidma biex twassal dejjem aktar bis-saħħa il-vuċi tal-istudenti. U fit-tmiem il-preżentazzjoni l-istudenti universitarji kellhom l-opportunità jiltaqgħu b'mod informali mal-kandidati tal-SDM.